Nilqakom għal vlog ieħor illum qegħdin hawnhekk min-naħa tal-kunċizzjoni fejn ħankun qed nagħmlu din it-trek sal-bajja tal-Ġnejna. Araw ftit ukoll il-veduta li għandi warajja. Ħanimxu bil-mod, ibqgħu magħna. Badna din it-trek, passaġġ issa li ħajwassalna sal-ewwel li ħaniqfu hija l-bajja ta' Fammerrieħ. Araw ftit il-ġmien li għandna hawnhekk, u jidher li kien hawn xi informazzjoni għandna biż-żmien spiċċat. U waraw ftit ukoll il-flora u fawna li hawn dan l-akwadja. Qed ngħaddu minn dan il-passaġġ hawnhekk tara. Dejjem qogħdu naqra attenti. S'issa jidher li mhux daqshekk diffiċli biex tagħmlu dan it-trek. Naraw ftit ukoll il-ġmiel naturali li qegħdin fih. U hawnhekk jidher ukoll li sibna xi gunpost naħseb li naraw naqra x'inhi. Nistgħux nidħlu. Ħankomplu niżlin dil-biċċa u nisfel għax hemmhekk jidher li dik il-gunpost ma tantx hija sitwazzjoni tajba l-binja. Allura ovvjament ma nieħdux riskju li nidħlu fiha xi għandha s-saqaf tista' tgħid kważi ħajaqa'. Mela, nżilna dik il-biċċa minn hemm fuq u issa ħankunu ukoll qegħdin naqbdu lil biċċa hawnhekk lejn il-bajja ta' Fammerrieħ. Ħankunu nieqfu ftit hawnhekk ukoll biex nurikom il-ġmiel ta' din il-bajja. Normalment niġib ir-rogħod hawnhekk il-bajja ta' Fammerrieħ, però illum ovvjament qed nagħmilha bil-mixi min-naħa tal-Kunċizzjoni. Bqgħu magħna. Araw ftit il-ġmiel tal-bajja ta' Fammerrieħ, diġà tidher minn hawnhekk. Għaddej minn dan il-pajsaġġ ħelu għall-bin-natura. Nserta ftit tar-riħ illum niskuża ruħi jekk qed tisimgħu wkoll xi ftit ta' interruzzjoni fis-sound. Mela, hawnhekk wasalna fuq din il-veduta tal-bajja ta' Fammerrieħ kif qed taraw. Kif qed tinnotaw tajjeb ukoll ħafna mill-blatu hekk qiegħed jaqa'. Irrid toqgħodu attenti jekk tinżlu hemm isfel. Ħanurikom ftit ukoll il-veduti minn hawn fuq bellezza,
Mela, hawnhekk jidher li sibna fl-aħħar minn fejn ninżlu, ovvjament mhux ħan niġu l-bajja tal-ġnejn, il-bajja tal-ġnejn qiegħda ċaqliba l-oħra. Però ħankun qed ninżlu minn hawnhekk, ħanaraw ukoll ftit il-ġmien li joffri hawn isfel. Mal-ewwel daqqatajn jidher li hawn xi biċċiet ukoll tat-tafal. Issa wkoll insib nipprova xejdula din l-erja. Ħaninżlu bil-mod. Naraw ftit ukoll hawnhekk ara. Il-blat ma tant jidher sew dan naħat kollu ħajċedi. Il-flejkija tara. Ser nkun qed nieqfu dan it-trekk hawnhekk issa ħanduru lura. Ovvjament kienet naqra diffiċli wieħed waħdi llum allura ħadkun naqra iktar diffiċli nagħmilha llum. Forsi darba oħra nagħmluha minn hawnhekk u nduru lejn il-bajja tal-ġnejna. Però hemm ħafna tafal hemmhekk għax iċċekkjajt u naqra diffiċli waħdi u anke l-ħares qed jaqala li xi ħaġa ma nkun sejf. Allura ħanduru lura llum ħallikom ftit ukoll din il-veduti minn hawn. Tisimgħu wkoll il-ħoss tal-asafar. Waraw ukoll dan il-blat ta' warajja xi ġmiele frifet. Mela, hawnhekk jidher li hawn xi kejf żgħir. Naraw ftit. Ninżlu ftit bil-mod għalkemm m'għandix il-helmet illum. Ma jidhirx li huwa font. Naraw ftit. Ħmieġ. Ma jidhirx li jidħol ħafna fil-font. X'inna nsibu kejf ukoll bla ħsieb illum. Plastik. Mela, ħankomplu bit-triqna lura. Issa lejn ħanitilgħu lura lejn il-konċezzjoni. Ibqgħu magħna, trek interessanti. Ser nkunu qegħdin nidħlu f'dan il-forti hawnhekk araw il-gejt miftuħa. Ħanaraw ftit ukoll din il-binja. Sfortunatament insejt x'jisimha din il-forti. Jekk hawn xi ħadd li jista' forsi jgħinna ftit iħallilna bħala kumment hawnhekk taħt il-vlog. Jidher li sar xi restaw reċenti wkoll dan il-forti. Jidher li hawn ukoll toqba, naraw ftit qisu għar żgħira u hemm ħaffer fil-blat laqbut. U l-bibien jidhru li għadhom kemm saru mhux daqshekk il-mod, tunnel kemm tgħaddi persuna. Hawnhekk jidher li jagħlaq. U ovvjament m'għandniex aċċess. Ħankunu qed nerġgħu lura l-barra.
Mela, ħankun qed nagħlqu dan il-vlog tagħna llum. Ħansajru naqra ħaġin. Ħankun qed nagħllef ftit ilma. Di qatt m'għamilta, ġifieri għamilna trek, imbagħad wara nagħllu ftit ilma. Namlu ftit latu ħalli jgħali u ovvjament nkunu nistgħu nagħmlu l-ħaġin mbagħad naqra salsa tal-ħut wara. Mela l-ilma jidher li jagħla, ħanitfgħu naqra wkoll ħaġin ħalli nkunu qed nagħmlu. Nħawduh nara. Noqogħdu attenti li ma nitilfu xejn, Nattu ftit. Ħankunu qegħdin ninsaħħnu ftit din it-salsara ta' dam, mussels. Sakemm tagħli naqra. Ħalli mbagħad inkunu qed inħaltu kollox mal-ħaġin u nieklu hekk. Ħaqna wara trek bħal dik. Hekk għandna l-platt tal-ħaġin lest issa bit-salsa tal-ħut. Nispera li ħadtu pjaċir u għaġobkom dan il-vlog xi ħaġa differenti, trek żgħira u cookout. Inħeġġitkom biex tagħmlu subscribe, like u comment fuq il-vlogs tiegħi għall-jmiss. Bye bye.